Ixer Mark, Ta' Vincenjana. Ġewwa Dunside u dina intervista għall-istorja ma' Joe Bonello li huwa għannej u kitarrista u Ronnie Borg li huwa kitarrista prim. L-iskop tal-intervista hija illi jadunna ftit dwar l-esperjenza tagħhom mal-għannejja, il-kontribut li taw l-għannejja fl-Awstralja, Sydney speċjalment, biex ikonna stampa, ikonna storja tal-għannejja u l-kitarristi imsifrin. Mela nibda billi saqsi lilek Joe. Għadilna ftit fuq tfulitek u kif ġejt f'kuntatt mal-għana l-ewwel darba. Nirringrazzjak Mark ta' din l-istedina biex tagħmilna din l-intervista li u l-ħabib tiegħi Ronnie. Jiena l-għonet għet s-sġiwi, għansemmu naħarraħar u kien, u meta kien żgħir, kena nqogħdu ma' nanna u kellha Rediffusion, u Rediffusion kien ikun hemm lagħna fuqu, jien minn dejjem kien kif ikun hemm lagħna nisimgħu, kena nkunu nitilqu l-qoddis mantinnanna sa' knisja fil-għodu tismaħħem tisma' Rediffusion, kulħadd Rediffusion dak iż-żmien, jew ġarħanut. U fejn kien tiġi fejn nisma' xi daqqa ta' kitarra jew xi għanja, kont niftaħ kull wedna daqsiex. U missieri kien jagħni xi 40 ukel, kien hemm ħafna ħbieb ta' missieri llum msiekan biċċet minnhom ma għadhomx magħna. U kent inkun dejjem missieri, niftakar fil-Vittoria missieri kellu trakk u kien jarmah bil-palms u bandieri u jmorru lelit il-Vittoria l-Malliħa. Kull sena kienu jmorru. Però li qatt ma ħoduni magħhom għax kien toħodni żgħir. Issa fost ħutek inti li ħriġt bid-namra tal-għana. Veru, missieri jekk jgħid li għandi 14. U inti ħreġt tixbaħ lili. Għandi ħija għor dilettant, imma ġili insomma għana xie xajnet id-dar meta kien Marta ħannana jena ru. Imma saferna fjena ġifieri l-iktar li ħreġ dilettant jena. Issa, missierek, kif tallem l-għana għalli muftitik tal-lura? Jena naħseb li l-għana jisak mux li titalmu Mark, jena Mux li titalmu l-skola, ma titalmu minna ċaħat? Ta' dak iż-żmien, ġifieri, dak iż-żmien kienu jagħmlu differenti minn tal-lum. Dak iż-żmien kienu jagħmlu jisam għana l-għanet ikunu, kienna nkunu fil-raba, Mike. Nkunu fil-raba, naħdmu, u kien tismaħħem jaħartu wara il-bima ġifieri li kien ikellem biex tixbed il-maħriet, u kien tisma' ħafna bdiew bis-sir wieħed minnhom wara l-maħriet jgħannu. Dik jgħannu anke ma' dak il-ħess, ritmu. Dik il-ritmu tal-għanja. Allura jkunu din bħal spiċi jaħdmu iebes, però kienu jkunu għar-qalbhom. Mux għana spiritu provat, għana blodin. Ġivi blodin ħorħilu l-klim ma jkunx jaqbel, killu ma jkun jaqbel għal-widna. Imma jenak ninsiba ġifieri l-għana ta' dak iż-żmien, illum forsi naħa differenti. Ok, Ronnie, issa ħasaqsi lilek, inti uxek mill-Gargur, minn Ħararaw, meta ġejt f'kuntatt, meta smajt l-għana fit-tfulitek? Aħna bħal konna nisimaw Rediffusion, konna taħat fil-ħodu u tagħna u tal-ġirien u ta' fejn tmur kulħadd jisma' l-għana ġo-raħal u naħseb hemmhekk smajta l-ewwel darba u wkoll kelli l-ommi hiju taħsel il-ħwejjeġ fil-banju dejjem kont nismagħha ħalli tagħni l-istess waħda imma dejjem sejra, dejjem tipprova tqabbel u aħna konna għadna tfal żgħar 4 snin jew 5 snin. U waqt li qed taħsel dejjem insomma. Prova ftakar, x'effett kellek kont taraħ sabiħ, ngħidu aħna ta' tifel iż-żgħir. X'kienet
Per eżempju, emmin maqdu l-għana u jgħid, minti bħala tifel, tisma' waqt ħasil, x'kienet l-impressjoni tiegħek? Ta' żmien ma konna maqdru xejn. Għax kull naqra mużika jew għana jew kanzunetti li nisimgħu, dak tista' tgħid kien l-entertainment tagħna. Għax laqas television ma kellna aħna. Aħna qegħdin nitkellmu fil-ħamsinijiet, inti twilidt fl-ma sena? Fil-1949. 49 u inti ġew? Fil-1951. 51, jiġifieri viċin M'hemmx xulxin. ħafna differenza. Issa għadna qabel ukoll, il-Rediffusion kellu impatt kbir u xek. Naħseb fil-ħamsinijiet l-għana kien popolari permezz tal-Rediffusion. Kien fl-qwa tiegħu naħseb, l-għana kien fl-qwa tiegħu dak iż-żmien kien għandna msemmin, ħafna baqgħu msemmin sa anke wara mewtem Verdieri. U dak iż-żmien naħseb li fl-għana kien l-iktar li kien popolari, għal-forja tiegħu ġifieri, fl-qwa tiegħu. X'tiftakar wol daw kienu għana spiritu pront, tnejn jew erba' jew għandna tal-fatt, x'tiftakar? Għajna niftakar kent nisma' ħafna fatti, kent nisma' ħafna għana li illum ida tispiċċa għana labor mliża. Ġifieri dik kent nismaħa for diffusion għana fil-għoli. U illum neqseb, però dak iż-żmien naħseb iktar kienu mixħutin fl-għana fil-għoli. Għax kent nismaħħem jannu u ma nifhimhomx. Però meta tisma' dik il-melodija u l-kissa tal-vuċi, isa għallek demmek, tifhem? Dik kienet waħda mill-għana sabiħa ta' dak iż-żmien. Is-inti Ron, inti iktar mużiċista, inti iktar kellha effett il-mużika jew il-kliem, kif kien fuqek? Jiena l-iktar li joġobni l-mużika mill-kliem. Naħseb għax ma nafx inqabbel. Missieri kellu gitarra, dejjem konna nisirqu wielu. Ma kienx jaf jikkumpanja sewwa fuq korda waħda. U ma naħseb minn hemm kien il-bidu tiegħi. Interessanti, jiġifieri wieħed jara l-ambjent tal-familja fil-każ tagħkom. It-tnejn kellkom kitarra d-dar u xek. Okay. Allora dak iż-żmien naturalment dik kitarra kienet xi ħaġa projbita. Jien naħseb laqas konna nikkordawha biss, konna ndoqqu. U mbagħad bdejt nitgħallem indoq xi kanzunetta Maltija li siet. Imma kemm niftit, kif provajt titgħallem waħdek? Waħdi tisma' l-ħoss. Prova ta' meżbaga ġi tipprova. Tipprova u dejjem tipprova iżommhom fil-memorja. Li kont tgħallim ħalli darb'oħra tagħmel naqra ta' show off quddiem ħadd ieħor ħalli turihom kemm taf. Is-inti ġew missierek qatt għamillek kuraġġ forsi titgħallem aħjar il-kitarra? Tal-kitarra ngħidlek naqa' storja naqa' twila, però importanti għalija u għal-Roni u għal ħafna nies li għall-Awstralja Sydney jidoqqu. Il-raġuni u li jiena nikkumpanja, meta qed indoq jiena nikkumpanja tal-għana u ġifieri anke songs u hekk, però iktar mixħud fuq tal-għana. U Roni jdoq prejem u jikkumpanja fuq kollox jiġifieri. Pero il-raġun li jena bdejt indoq kien donnu xaħadem mill-bambin, għax qatt ma bsart. Meta ġejt l-Awstralja, ħana qalbun issa ġejna l-Awstralja. Jien dejjem kont nħabba l-kitarra, però ma nafx indoqqa. Mort il-shopping u rajt il-kitarra tħan ixtru waħda. U kien hemm wieħed Taljan kien u beda jdoqqa dil-kitarra kif ma ddoq sabiħ u ħan ixtrija u xtrajta. U dan dilt għad-dar, però ma nafx indoqqa. Għax ma tafx tikkordowa, ma tafx xenu. Imbagħad darba kent immurant ħabib tagħna Bertu u ġifieri dik l-istorja minn għabdiet minn fejn Bertu. Li ma kienx Bertu jiena ma kellix ħadd min jeħħelpjoni naqra anke għall-għana. Però ma jkienx hemm xi ħadd li tejka jagħmilek tagħmel naqa' konfidenza miegħu mhux ħadd murtanni jew iddoq ma jkellekx xi ħadd min
tiknaqadik l-imbottatura. U dan Bertu għalli għajja d-dar u blaħsib morna u kell, ġi missieri minn Malta, l-Australia, għara kemm it-twera l-istoria, għana għadrek fil-qasir. U missieri, insomma kien għaw il-festa ta' Kelevil, niftakar, niftakru kien jgħamlu dak iż-żmien, u morna l-festa. U meta morna l-festa ntqajna ma' wieħed, Pawlu Aksisa, missiġġi u kol, Roni Jorfa, Pawlu Ix-Xek, kien għedulu, u Zaran il-Semenza. Dak kien jkunu dejjem flimkien. Pawli ġara l-kitarra ta' Semenza u dejjem miexien, u Bertu. U missieri għatlora minnaw, għatlora Pawlu. U dak kien għadu ġirin Marta fejn xurxin. U bdew busu xurxin. U jgħamlu għek. Il-Marija għalli għara għalli ma għetlu l-kawju u għetfenna Pawlu. U Pawlu għalli issa ġibu għallana tal-missierek. Għetlu meta għalli l-ħamis. Għetlu ma l-ħamis tiġu fejn Bertu insomma tagħna l-indirizz. U nsib li għod 5 minuti minn fenna għodu għahna ġifiri ma kannix travel biex immorru, anka bil-mixi. U morna, u ħadna pjaċir. U ntqajna ma ħafna ħbibem, u għanna għanina u missieri, niftakar. Kien hemm xi 4 kitaristi doqqonna, Tonezin, Leħ Fillu m'għadux magħna, Lolu, insomma, il-Bre, msiekem biċċiet minna m'għadux magħna. Illum it-28 ta' frar 2001 u ninsab id-dar ta' Vince Simjana ġewwa Doonside u dina intervista l-istorja ma' Joe Bonello li huwa għannej u kitarrista u ma' Ronnie Borch minn Hararaw li huwa kitarrista prim. L-iskop tal-intervista hija illi jgħidulna ftit dwar l-esperjenza tagħhom fl-Awstralja f'dik li hija għana u mal-għannejja, kif ġew in kuntatt mal-għana, kif kibret, kif żviluppat u l-kontribut tagħhom bħala emigranti Maltin imsifrin f'dik li hija folklor tagħna. Mela nibdew Joe, għajdilna ftit fuq it-tfulija tiegħek meta ġejt f'kuntatt mal-għana meta smajt l-għana l-ewwel darba. Thank you, Mark. L-għanet nir-ringrazzjak tal-istudent naħdi l-intervista li u l-ħabib ta' Roni. U jena minn mindu kan zaħir, għanna kena noqodu ma' nanna, kena familja kbira. Nanna kalla Radio Fusion u l-ħad għanna nisimaw l-għana u kien jamlu repeat minna li għal-ħamis u kol kien issa jezbar. Kun ikun hemm ħafna għana tal-fat, ħafna għana fil-oli, għana la Borniza jgħidula, u għana bejn 4 jew bejn 2. U konna nkunu serem l-qoddis, ħlifana ma tismarx mid-dar tagħna nasar Knisa, u dak iż-żmien Radio Fusion kien hemm, u l-għana kien popolari, u jien fejn kent nisma' daqqa tal-kitarra u naqrana kent nieqaf nissamma. Missieri kien dilettant, u kien janni xier banjet u kell, kien jintaqaw ġa xaħanut, il-raħar kien hemm ħafna ħwienet ta' kizmin kienu jannu, u kellu trak missieri, u fil-Vittoria kienu jarmaw iżajnu da trak, imorru l-Vittoria, u l-ħbib tijaw, u jgħoddu jannu hemm. Però jien kent noqgħod nibki biex immur magħhom, qed moħoduni kent għodni naqasata, qed moħoduni magħhom. U minn hemm bdiet innamra minn minn kont żgħir. Kellu kitarra l-missieri kienet imdendla l-fuq kemm sada biex ma nilħaqix. U darba minn hemm ġibta dik kitarra insomma qatt indawrilha. Kien veġi xkur din qetew, insomma mbagħad naħseb li kienet tiegħu tal-kitarra xi mbagħad ma rajtix iktar. Insomma u minn hemmhekk jiġifieri minn meta kien żgħar kent inħobbu l-għana u d-daqq tal-għana. U fil-familja tiegħek li kontu familja kbira, inti l-unika wieħed li ħriġt fuq il-linja ta' missierek jiġifieri u x'hekk. Missier dejjem hekk jgħid li kull meta nitkellmu jgħid li għandi 14, inti l-unika wieħed. Insomma, jiena jisni l-unika wieħed li ħreġt
nħab lana palma jħobba missieri. U missejek kien Janni u jdoq ukoll, u xek? No, kien Janni bes Iktar Janni kien. Kien Janni. So dak iż-żmien ġifi medden tħatta fuq missieri raġol kbiru. Kienu kan tismagħhom ikunu jaħartu fir-raba. Bil-motur jew bil-bala ġifieri wara l-maħriet. Dejjem jixtulek ejdan fuq il-maħriet u idu fuq widintu u sakemm jasal bir-radda lem u bir-radda law, ġifier radda li jagħmel maħriet, ħlief Janni ma tismagħhomx. Għax kienu jkunu naħseb għal-album dik l-armonija u l-ambjent sabiħ u jisak naħseb dik il-ħsejjes tar-riħ iżenvem u widnek, Janni kan tismagħhom. Inti għandek stampa ġo moħħok ċara ħafna ta' tfulija tiegħek u l-ewwel effett tal-għala. U jibqa' ġa fik ta' tkun żgħar ma tinsieħ qatt. Tajjeb. Ok, issa inti Roni daqsxejn differenti, inti trabbejt ħarara u xek. U fil-familja tiegħek kien hemm razza ta' kitarristi u għannejja? Jiena missier ukoll kellu gitarra, kien iżomma fuq il-gwardarobba. U ġieli kont neħodilu wkoll. U għala volja ma konniex nafu nikkordaw għadna. Għax naħseb laqas missieri ma kien jaf jikkorda, imma kien Janni xi waħda fuq żewġ kordi. Dejjem l-istess jisom li kont nismagħhom dak iż-żmien. U għammu wkoll kienet tkun taħsel fil-banju, fil-bitħam. Kienet għandi xi 4 snin jew 5 snin naħseb. U dejjem nismagħha ħanini tiela u ħanini nieżel. U naħseb minn hemm bdejt nitħajjar jiena għala volja għaddew ftit ta' snin minn meta kont nisma' l-ommi tagħni sakemm batt indoq. Imma naħseb hemmhekk kienet l-ewwel ġibda. L-ewwel żerrija u kienet ukoll esperjenza sabiħa, voldi ħaġa li kienet oġbitek. Iva aħna l-għana nqabluha ma' affarijiet ferrieħa. Konna nisimgħu Rediffusion nilħaq filgħodu wkoll. Kull programm li jkun hemm konna dejjem nisimgħu Rediffusion u r-raħal kollu jisma' l-għana. U minn hemm jistgħu dejjem tixrob. Dejjem tixrob ftit. Inti ġew ommok kienet tanni jew tzijiet. Dak iż-żmien ommi għall-ekroni kienu jkunu jaslu Mark. Għax jien ommi niftakar ħlif taħsel u s-sajjar, dik ix-xogħol tagħha. U kienu jkunu jaslu u kollha kienu jagħmlu, però ommi smajta tanni u kell għandi anke recording tagħha tanni. Ġifieri kienet tfajjar xi għani jew kien. Ikun għana blamment ngħid. Blamment. Għalhekk jgħidulu tal-banjijiet naħseb. Fl-istess ħin il-ħin jgħaddi wkoll għaliex xogħol monotonu. U għandi nifhem ukoll li fil-ħamsinijiet Rediffusion kellu effett kbir u li x'għandar bdiet issa timxi l-għana u xek għax Rediffusion kien l-unika mezz u xek, television ma kienx hemm dak iż-żmien. Intkom twilidtu fl-imma sena Roni inti? Jiena fil-1949. 49 u inti? Jien fil-50, fil-51. Jiġifieri, voldi fil-bidu tal-ħamsinijiet kontu diġà qegħdin fuq Rediffusion tiftakar xi għannejja li kienu baqgħu stampati f'moħħok? Fuq Rediffusion jien kont nisma' għadna niftakar il-programmi li smajt u għandi anke recording tagħhom x'imkien. Dak iż-żmien kien hemm meta semmi ġifieri dak iż-żmien l-għannejja ta' Pawlu Sejker, Salvu r-Raġel, Pawlu l-Bis. U insomma mbagħad kien hemm Nino l-Kalora. Kien hemm ħafna għannejjiet ta' ma nistax niftakarhom bħalissa, però anke programmi mill-Awstralja bdejt nisma'. Ġifieri meta kien jgħid ħanagħmlu programm mill-Awstralja. Anke fil-ħamsinijiet? Fil-ħamsinijiet kien hemm programm fil-ħamsinijiet twelett jien. Ġifieri wara. Is-sittinijiet. Is-sittinijiet. Għodni nisma' programm mill-Awstralja kien hemm Lejl il-Moni u sħabu mill-Awstralja. Mela minn Melbourne allura. Minn Melbourne. Tajjeb. Ġifieri dak ismi. Kienu jibgħatu naturalment żigarella. Jibgħatu xi żigarella, jagħmlu xi programm
għal Malta ġifieri. Inti kellek il-xi ħadd l-Awstralja qabel ma ġejt ġifieri, kellek xi ħadd mill-familja li kien diġà hawnhekk? Nejn hawnhekk kelli t-sija, Sewa. it-sija kien ilaw, u meta ġejta u jagħmlet li il-garanti biex nitla'. Sewa, Sydney. Ila qed nitsija. U inti Ron? Jena kelli ġa sitt ħuti hawnhekk Ah, I see. meta tlajt. Tlajt ta' 16 sena, mommi u missieri u żewġ ħuti oħra, għax aħna qegħdin disa. U rġajna għadna l-familja flimkien. Sewa. Issa, qabel ma ġejt, qabel ma emigrajt, kemm kont taf il-kitarra? Kont imħarret sew jew kont għadek? Le, ftit ħafna. Delitzju bissu. Fil-pubbliku għat daqqejt jew f'xi festi jew hekk? Meta kon Jew żgħar. meta kon Malta? Le, fil-pubbliku li kont nagħmel kont inkanta xi kanzunetta. Issa taġġetti għalija. 12-13 sena, 14 sena. Konna kienu jagħmlu teatrini fil-bitħa tal-iskola u kienu jdaħlu ninkanta xi waħda waħdi ma' grupp ta' gitarristi, insomma, kanzunetti ma' dawk. Voldiri, inti l-Awstralja ġibt miegħek l-imħabba għal-mużika, għal-kant, għall-lana, għal-kitarra. Jiġifieri diġà kien hemm bidu, kien hemm pedament. Kien hemm pedament sajfa. U inti ġew għadd fil-pubbliku għadd Malta Voldiri, qabel ma ġejt hawnhekk, qabel ma emigrajt. Għadd kellek xi okkażjoni f'xi festi jew jew il-busket jew hekk? La jiena Mark meta tlaqt minn Malta fis-73 tlaqt minn Malta. Sewa. Qatt ma kien tannet jew daqqajt Malta. Għax hawnhekk ġol Awstralja kien kellu jkun Sewa. il-bidu kien ġa fija minn mindu tlaqt, però hawnhekk kellu jkun Sewa. il-bidu li bdejt nagħmlu indu ġol Awstralja. Ok, mela ħalli saqsik il-mistoqsija li ġejja. Kif kien il-bidu hawnhekk fl-Awstralja? Il-bidu kien niftakar kien ġie mis-Sirja fuq 20 sena ilu u ħadtu l-festa ta' Kelleville u ntqajna ma' ħabib tagħna mis-Siġġiewi jismu Paolo Aksisa u kien ġirien noqogħdu fl-istess street Malta. Meta insomma mis-Sirja tla wara Paolo u bdew ibusu xulxejn insomma u x'kanila ma jintaqgħu xi 35 sena. U bdew jagħmlu waħda kull wieħed għax Paolo kien jagħmlu u missieri jagħmlu wkoll. Mbagħad kien hemm ċertu wieħed ismu Bertu, kien hemm mis-Simenza Zaren, qalli aħna nagħmlu tal-Awstralja hawnhekk, qalli jew id-dar, qalli bdew jew għandna tlu ħejja li fejn qed niġi u nġibna għal missieri. Ma missieri kien hemm ħadni karnu wkoll, missier mara tiegħi dak direttant ħafna u għamlu storja fuq l-għana meta nteqa' ma' dan Paolo. Insomma mbagħad wasal il-ħamis, missieri qalli immorru tgħidlu l-lesta ħamorru. U morna u ħadna pjaċir għax imbagħad intqagħna ma' ħafna ħbieb, għamilna ħafna ħbieb mal-Anta għamel ħbieb. U għandna għalina missieri, għand Bertu kellu xjed tal-pjanċi u kien hemm insomma ġixkiterri jew tlieta għadu jdoqqonna, insomma kien hemm it-Tonezin, kien hemm il-Brem u l-Lalu dak iż-żmien huma kienu jdoqqu. U bdejna mmorru hemmhekk kull nhar ta' ħamis sakemm din hawnhekk missieri u niftakar l-aħħar kemm li qalli missieri qabel ma tara Malta qalli issa qalli qis li tibqa' tmut qalli u bagħat li xi każett qalli mhux ħammur Malta u tieqaf tabbanduna ħadtlu le u bqajt immur. U bqajt immur imbagħad darba kont hemmhekk u daħal ċertu wieħed kien idin insomma nekkordaw u daħal raġel hekk qatt ma rajtu u kien hawn dak mis-Siġġiewi qedlu ħansaqseh qedlu għajtu nkun naf minn fejn u qedlu ma naħsibx mis-Siġġiewi. Semma kif kellimtu qedlu ant mis-Siġġiewi ħabib. Naqal jiena minn Ħararaw illi ma noqgħod b'Żabuġa illi però il-mara li għandi illi l-ħattab kull qabba dik mis-Siġġiewi u beda jgħid istajjer waħda fuq oħra. U daqshekk rajtu dak il-bniedem
dik il-lejla f'Embertu għamnejna bħas-soltu u kulħadd dabba rasu lejn id-dar. U xi jiem wara għax kellu jkun dinhom il-bambin dan l-affarijiet li jiġi tintaqa' ma' bniedem hekk. Kent id-dar kent il-ħaxixa quddiem u dar bniedem qal li jismu Kola u bqajt niftakar li jismu Kola jien. U nara ħaddej jisaffar u kien jipejb xi sigaret u jisaffar u qedlu Kola jien. U Marija għalli jaw, għalli fejn għallu mara għatak xil-bieraħ f'Embertu. Għalli jaw bil-ħaq, għallu idħol għan jihdu drink. Semaw tħalna, daħal naturalment, mien semaw ħadna fl-iskon birra x'kienet is-sħana kien bħallum, il-ħabta tal-miliet. U kif għad bil-qeda, insomma għalli mara għandak kitarra. Għax kombinazzjoni meta ġejt mill-Awstralja xad kitarra dan dirta fil-lunchroom. Dan l-għura ħadd ma kien jidoqqax, ħadd ma jaf jidoqqa. Għatlu għandi kitarra għatlu ma nafx id-doqqa. Għalli dik nar li mielek. Għatlu l-Marija għatlu kieku kam nuhu pjaċir. Għalli nar li melek għalli baqa li xahrajn l-Awstralja. Għalli għax dal-waqt sejjer Malta kien bil-holiday jaw. Kola Gawċi. Nikol Gawċi għakku nistaw ninsew. U nsemmaw veru, għalli jena noqgħod mat-tifel warajja, għax kien jħoċitu jimxi l-mixja, għalli uniġi għaw fl-għaxija, għalli unalli mielek. U f'xahrajn bida jiġu kull jum id-dar, nsemmaw għallimni nsemmaw għamel l-kompanja fuq il-la, għalli jissa għalli ħamur Malta, għalli issa noħra, ħanarġa niġi u jisli li tibqa tagħmel il-homework għalli nkun naf għammelx homework sa noħra għalli x-sena għandek titgħallem naqra mhux ħażin għalli indoq fuq il-la u fuq ir-re. U ġara Kola telaq Malta u jibqa' l-Awstralja. U wara ma nafx kemm żmien forsi jista' jgħidilna Roni, darba minna ħabbat il-bib, tiftakarru? Ħabbat il-bib kien il-ħadd fil-għodu u ġironi, jina Roni kan nafu, ma naf li ju tifel Malti ma nafux. Kan naraħ nisa don gebi u għalli ġib kazett għalli dan batu l Kola, tiftakaru? Inti kan Malta, bil-holidays u tqajt ma Kola u issa jistajed l kompli kif għal Kola. Kont bil-holidays Malta u għala volja mwila tħarraw, konna għod bir-zabbuġa u koll. U kolla mwila tħarraw jgħod bir-zabbuġa u koll. U kien ħabib ta' missieri u koll. U kont nintaqa' miegħu kull jum. Għalli issa qabel titlaq lura għalli għandi dan il-kassett u ħudu l-ġew Bonello. U bqajnek. U minn dak iż-żmien mbagħad meta ntqajt ma' ġew iktar is-sodajna mbagħad għax u jikkumpanja u jinkun bdejt nikkumpanja sewwa dak iż-żmien u mbagħad batt il-prejjem ukoll bil-mod il-mod tipprova, dejjem tipprova. Sa kemm jiġi katina ġietu waħda ma l-oħra. Voldi inti voldi dakinhar ġew kien jaf iktar minnek jew kont qed tallit minn ġew kif kienet? Jew kont diġà mħarreġ fil- tal-istess livell konna. Tal-istess livell. Għax xi sena qabel li tibdejt nikkumpanja. Ħriġna mill-istess bniedem. L-istess bniedem. Imħabba Kola Gawċi aħna ndoqqu qegħdin. Dik l-importanti, Kola Gawċi kien Li ħriġna minn taħt idejh. Sewa. U dika kienet ir-rabta mal-Awstralja, jiġifieri. Dejna l-Awstralja, yes. Issa semmejna Alberto għall-istorja. Fejn eżatt kien il-post ta' Bertu Zammit u xek? Bertu Zammit. Fejn kien l-ewwel darba li? Bertu, meta semmi l-Bertu għaw Sydney, Sewa. kolħat jaf minnu minn drittan tal-għana jew jiddo ta' kitarri. Bertu joqgħod naħa ta' Greystons u dak iż-żmien kien joqgħod fuq. Kellu blokka kbira u kellu garaġ kbir, konna nintaqgħu hemmhekk. Imbagħad bqajna mmorru hemm. Insomma daqqa nisija, para dak iż-żmien ma kienx għodni nikkumpanja f'Embertu
għax imbagħad minn mindu tqajt ma' kolla bdejt nikkumpanja, jien kien imur nanni biss. Però imbagħad minn meta ġifieri kolla beda jurini nara u meta mbagħad beda jiġironi id-dar, għax mbagħad beda jiġironi id-dar, daqqa mmur id-dar tiegħu, daqqa nintaqgħu id-dar tagħna u dejjem nagħmlu l-practice. Dejjem tissoda. Dejjem iktar titjiet, iktar kemm it-toq iktar titjiet. Imbagħad kienna kollha kien qabbadni ma' ħabib tagħna Mabli Attar, qabel ma tara Malta. Għalli s-sallaqek ma' Mabli, għalli għadoq miegħu, għalli ħalli titgħallem. Għax dak iż-żmien kien Mabli, dak iż-żmien Mabli kien fl-aħjar tiegħu. U għamilt indoq miegħu naħseb xi 15 sena ma' Mabli. U jiena Uroni, jiena ħseb jiena Uroni daqqajna. Anbertu jivi? No, mhux Anbertu, għax imbagħad minn Anbertu kien għalaq l-għana insomma u kienu fatħu xogħol Wentworthville, insomma wara ftit xhur il-ħol inqalqet ukoll, imbagħad kienu fatħu garax ieħor in-naħa tal-Blacktown u qed jgħidu l-Kuzzu u bdejna mmorru ndoqqu għandu. Imbagħad fataħ il-boxer, bdejna mmorru għand il-boxer. Imbagħad darba għax jiena avolja kienna nkunu ġar garaxxi l-ewwel hemm, però jien kont inħoss li aħna qegħdin nitilfu xi ħaġa, qegħdin nagħmlu wisna moħbijin. Meta tanni moħbi qed tanni ġa garax, qed jisimek l-istess persuna kull ġimgħa. Għandna xi ħaġa sabiħa u ma ħniex insemmaw lill-pubbliku, ma nistgħux nuru u nagħtu pjaċir in-nies. U kien dejjem ġa moħħi din ħaġa li kieku mmorru nagħmlu ġa klab. Dak iż-żmien għalu ħajiftħu l-klab tal-Ħamrun. U kien hemm insomma l-Kumitat tal-Ħamrun u mill-ewwel kienu għadhom jagħmlu foundation. Għalna kif kellna l-Kamra Lesta, ejja għannu hemm. U bdejna mmorru nagħmlu hemmhekk il-klab tal-Ħamrun u bdew jiġu nies, mijiet ta' nies. Għaliex qabel kienu jagħmlu Mark xi festa l-ewwel hemm, darba fis-sena kien tisma' l-għana għaw ġa Sydney, għana tħatta fuq Sydney issa. Imbagħad ma kienx tisma'ni iktar, kien jagħmlu jisem bil-moħbi, jiena kien tinsiba. Però ma minn bdejna mbagħad noħorġu nagħmlu ġa xi klab tal-Maltin. Isa l-għana saret ħafna popolari, imbagħad daqqa ġa tal-Ħamrun, daqqa ġa klab La Vallette, il-Blacktown, u l-għan jisab ġieta popolari ħafna ġa Sydney. Tajjeb, ħalli mufti iktar lura. L-ewwel darba li għannejt kien Anbertu u xek. L-ewwel darba Anbertu. Prova ftakar l-atmosfera minn kontu u kienet esperjenza ġdida li jiġifieri, prova jdilna ftit fuq hekk. Dik kienet però peress li kienna jisna ġar garax ta' Bertu, kien hemm ħafna nies ukoll, però jiena l-ewwel darba l-għannejt l-għonet kellim mistħija kbira fuqi. Għax li hija xi ħaġa li ħatamla l-ewwel darba. U meta ħadamlu xi ħaġa ġdida, tittaqbad mal-kriterji tajjeb u mhux ħataqbad mal-kriterji mill-ewwel tajjeb għax dan ħadd mhu perfett mill-ewwel, però biż-żmien titgħallem. U niftakar meta ġifri bdejna mmorru hemmhekk f'Anbertu, bdew jiġu ħafna dilettanti, skonu dilettanti, però llum jagħmlu wkoll. Għax imbagħad bida jiġi wieħed jismu George, aħna nsemmuh George ta' Bormla, ma nistax niftakar kuljum imma George ta' Bormla, ġifieri kienna jiena, George ta' Bormla, Victor Leslis, Victor Awċi ieħor wieħed jismu Victor, kien hemm ieħor jismu Charlie, ħoħ. Dak kienna l-erba' għadna iż-żgħażagħ. Ġifieri meta bdejna aħna, u qabilna kien hemm it-Tonezin u Petru ta' Horsley Park, dak kienu aħna jisam minn u Bertu. Jisam minn dak ħadna l-ideas kif għandna nqasmu l-għanja, ġifieri minnhom. Issa, Ronnie, inti l-ewwel practice tal-kitarra kienet
fid-dar u xekk ġifieri, voldiri. Ejba, kont dejjem noqgħod nilab u nipprova. Dar tiegħek imbagħad ta' ġew u xekk. Ta' ġew u Jgħid xulxin. Issa fil-garax, voldiri fil-grupp, meta kienet l-ewwel darba? Jekk tiftakar sewwa konna nkutsu. Kien żmien il-miliet u kien jagħmel xi serata u kien qalli biex immur sandu wkoll. U jien laqqas gitarra ma kelli hawnhekk għad. U tawni gitarra insomma u komplejt mal-ħbib li kien hemm hemmhekk. U għamlu satajn għana u komplejt magħhom. Kif kont naf dak iż-żmien. Għajdin naftit issa, ġdina l-ewwel esperjenza. Għamlu lek koraġġ, jew ħassejt li mort tajjeb, hekk maqfuq. Ħassejt li mort tajjeb u għamlu li ħafna kuraġġ. Naħseb hekk komplejt. Għax jekk ma jkellekx min daqsxejn tefhem, lura tista' tmur. Issa trid toqgħod attent ħafna u xek meta inti anke volli qed tikkampanja għax kull għannej għandu kull għannej min jaġġillek, min imurlek bil-mod, min forsi jidħollok qabel jew idum ma joħroġ, allura dak il-gitarristi jridu jieħdu ħsiebhom dal-affarijiet. Kif ħassejtek hekk fil-bidu meta kont għadek ġdid? Ħassejt ta' wieħed ġdid, u tibża li ħatamel l-iżballi u mbagħad speċjalment meta konna ndoqqu ma' Mabli, iktar u iktar għax Mabli kien jisu surmas tal-iskola. Kien jisu surmas tal-iskola u għala volja fi xitwa kien joħroġ l-għaraq minnhom biex. Imma l-istandard kien jolli u xek. L-istandard kien jolli. Għaldi inti qiegħed dejjem. U jiena ġew kif qallek u għamilna xi 12-15 sena ndoqqu miegħu. U ġew għamel xi 15 jien għamel xi 12 sena ndoqqu miegħu wkoll. U minn hemm tgħallimna ħafna wkoll kif nikkumpanjaw u jien qbad erba' prejjem ukoll minn dak iż-żmien. Mela nistgħu ngħidu li da Mabli minn naxxar u xek, Mabli attart. Mabli attart minn naxxar. Taħseb illi fost il-kitarristi ta' Sydney kienu l-iktar li ġabek il-qoddim? Kienu żgur, għax l-ewwel ħaġa li aħna l-iktar li daqqajna miegħu. Għamilna dak iż-żmien kollu ndoqqu miegħu. Ġa dawk il-postijiet kollha li semma ġew. Għala kont inżel is-city u kien joqgħod is-city? Le, fejn kienu miftuħin tista' tgħid kollha lejn il-Western Suburb kienu. Kienu 5 jew 6 wieħed wara l-ieħor. Kollha fil-Western Suburb, jiġifieri n-naħa tagħna. Tajjeb, okej, issa dana qegħdin nitkellmu allura inti ġejt l-Awstralja fil-1965. Inti ġejt qabel jiġifieri, 65. Fis-65. Inti fis-73? Inti mis-65 sa 73 ma kien hemm. Le għamilt daqs 15 sena daqqas kont naf li jagħmlu l-għana Sydney. Qatt ma smajt. Qatt ma kont smajt li jagħmlu l-għana Sydney. Interessanti. Kif qed jgħidġew kienu voldi fil-garax? Fil-garax u jintaqgħu privat għand xi familja u jagħmlu satajn għanem. Iġri inti f'kombinazzjoni allura. Kombinazzjoni kien hawn missierek u kien hawn dak Gawċi. Ġifieri li ma kien iċċekk kapaċi laqqas. Kapaċi qasbes nafhem mis-sakiterra naħseb. Li hu interessanti li avolja fis-75 kien diġà beda r-radju bil-Malti. Jiġifieri. Però sa fejn naf jien, sa fejn niftakar jien, fil-bidu l-għana ma kienx parti mill-prova, dam ħafna ma jistgħux fuq ir-radju. Imma il-radio wkoll iktar li kien isemmi jekk forsi jiġi xi għannej minn Malta jgħidlek se jkun hemm serata hemmhekk. U tmur tara dik is-serata. Però voldiri ta' kull ġimgħa regolarment ma kontx jiena ngħid Italja ma kontx naf xemm bihom dawn l-affarijiet fejn jintaqgħu minn huma l-għannejja ta' Sydney sakemm bdejt nikkumpanja magħhom. Tajjeb. Okej. Mela, kif qal ġew l-iżvilupp jidher li l-ewwel kienu fid-djar u mbagħad fil-garaxxijiet u mbagħad kien hemm klabb tal-Ħamrun li kien fil-bidu tiegħu li naħseb kien fit-tmeninijiet. Jiġifieri hemmhekk ħaspinta u mbagħad la Vallett kif fil-każ tiegħek kif ġara?
la Vallet imbagħad niftakara kienu tal-ħamrun insomma kienu bdew naqsu. Insomma bimma forsi ma badi xiġi għax tal-ħamrun la Vallet jgħid fitxa fil-qalba tal-Maltin iktar forsi kien jiġbed nies tifhem. Imbagħad kien tkellemt lill-fader għal kellem kamra hemm la Vallet u kienet jisa battara dil-kamra u darba kellemt il-fader għalli tkellem il-President il-ġew. Qedlu forsi nibdew niġu nagħmlu hemmhekk, qedlu kieku tajjeb. Insomma kien intqana ma' ġew u Fader Claude. Għalli kieku sawa jkun hawn lana, għalli għax imbagħad malana ndaħlu l-boċċi. Din hija biċċa xogħol oħra. U veru. L-ewwel darba ħanaqleb naqa' fuq tal-boċċi għax imbagħad waħda tiġi moħra. Insomma mbagħad bejna nagħmlu la Vallet u kien hemm xi festa la Vallet ma nafx ta' fiex kienet jew San Pawl. Naħseb ta' San Pawl. Għalli għataqeċ gaj tal-boċċi Father Claude. Għadna kien nagħmlu nagħmlu l-boċċi fuq il-ħaxix ġal-parks jew naħa ta' Windsor jew Dunside jew Prospect. U insomma, u kelli għabba tiħbib tejja la l-boċċi, għettinam hemm il-festa la Vallet ta' San Parti, hemm tix naqdu parti ta' boċċi. Għettinam ħajkanna lana, għettinam mbagħad wara lana nagħmlu parti ta' boċċi. Għettinam uħu min jirbaħ insomma jħuġix fl kien imbejt biex ta' forsi hemm naqa' kompetizzjoni. U minn hemmhekk bdew il-boċċi u kien. Din hija biċċa storja li bida Father Claude. Father Claude. Mhux Father Paul Beren allura. Father Claude. Mela allura jiġi Titwara tal-spiċċa wara dal-boċċi niftakar innaħa tisfel fil-karpa fejn il-ħaxix. Għamilna biex ħabelek hemmhekk tlabna l-boċċi. Mbagħad kienna għandna fejn il-klabb. Il-festa San Pawl kienet. Niftakar. Mbagħad dejna nagħmlu la Vallet għamilna żmien twil nagħmlu la Vallet u inti bħalma taf inti Mark dak iż-żmien kent il-President. Ma naħseb qabli kien hemm Frank Camilleri naħseb. Kien hemm Joe Zammut. Joe Zammut u Frank kien juħsib. U kien jiġu mijiet ta' nies jisimgħuna nagħmlu għax bħal medna l-għana meta tagħni ġa klabb. Mod ieħor. U n-nies kienu xi ħaġa li bħal spiċi mixtieqin minna. U kien jiġi jisimgħuna nies ħafna ġifieri. Issa jiena niftakar li minn għalija fil-park ta' Pendle Hill fl-Imnarja kienu kun hemm lana fuq it-trakkijiet. Jien għandi idea żgħira fil-70s minn għalija. Dak ġieli smajthom jien għax ngħidlek fejn kont nisma'. Kont tisma' ma kontx parti minnu. Laqas inti għondu xejn. Hemmhekk kienu jagħmlu bħal fiera. Sewa. Jew bħal l-Imnarja. U kien ikollhom l-arblu ta' Mejju u kienu jintaqgħu jagħmlu kif qed tgħid inti fuq it-trakkijiet. U anke Horsley Park ukoll kienu jintaqgħu jagħmlu l-istess ħaġa. Naħseb qrib Ġunju kien ikun. Tal-Imnarja. Jiġifieri intkom dak iż-żmien ma kontux involuti. Konna nisimgħu biss. Nisimgħu biss. Issa ħansaqsikom naturalment illum għannejtu daqqejtu ħafna drabi. Qatt ġejtu mistidnin tmorru f'xi stat ieħor, pereżempju Melbourne jew hekk, jiġifieri qatt għannejtu barra Sydney. Qatt għannejtu jew daqqejtu f'xi post ieħor? Għax il-għana ma tistux tgħid inti għandek grupp tal-għana. Dan jiena Melbourne mort u daqqajt Melbourne u għannejtu kell Melbourne, però mort jiġifieri mhux għax stidnuni. Mort biex itqaq ma' ħbieb tiegħi, imbagħad meta tkun hemm ejja tagħmel siegħa jew ħaddoq siegħa magħna. U ħadd pjaċir ħafna ġifieri, però li kienna mistiednin u ilna mistidnuna u qatt ma morna Central Coast dejjem jgħidulna biex immorru nagħmlu l-għana. Fl-24 ta' frar. U naqra biex ittalla grupp tal-għana naqra ħaġa li ma tistax vera ħadd biex tagħmilha Mark. Għax tgħid erba' nnejja u tal-inqas żewġ kiterri jew tlieta. U hawnhekk hawn il-bot u min forsi ma jistax jiġi. Xi ħaġa bil-mod. Għandna Wollongong mill-darba. Sewa. U meta morna fi stati oħrajn
l-iktar li daqqejt jien Italija privat. Ma ħbieb ġodari kellhom xi parti, mhux għal pubbliku ġenerali, you know? Dik interessanti illi jien osservajt li meta wieħed jalaq snin u jkollu xi birthday, speċjalment ikun xi għannej, issir bħal serata u xek. Kemm il-darba saret Dik issir Malta jew ħaġa tagħna dik. Jien naħseb li hawnhekk naħseb li ssir aktar għax aħna nkunu bħal speċi forsi nkunu ma nintaqgħu ċertu żmien. Allora dik il-ħaġa nkunu din nistennewha. Nsibu skuża biex nintaqgħu. Biex nintaqgħu. Hekk naħseb jien. Sa Malta ma nafx minix Malta, imma naħseb li Malta. Għandek raġuni meta tlaqtu Voldiri, okay. All right. All right, mela ħalli inkompli saqsik issa fuq it-tip ta' għana. Ġew inti naf li kan l-ispirtu pront, naturalment, ġifieri, fattijiet, għat ktib xi fattijiet jew hekk? Fattijiet għamilt xi 4 u biex minnhom tibtom jiena insomma uranġani jiena u l-mara x'jiena l-mara tiegħi li tħalta bħali. Għad-dota tal-mara u hekk. Ma dawk ġifieri dawk mhumiex fatti dawk. Iktar fuq il-kant u għamilna ġiex fattijiet ġifieri hija fattijiet ta' 15 minutes ta' ġifieri ta' kwarta. U l-fatti sbieħ, il-fatti jaġbuni. U għana bejn 4 għamilt ħafna u ġifieri għana spiritu pront, meta ta' spiritu pront, biex għana bejn 4, titkun 2 bes għannajja u bla kitarri. Wieħed jiqaflu għaribda, m'hemmx prejjem, ġifieri dik għandna spiritu pront, għalhekk jgħidu spiritu pront, meta ħadaħħallek il-prejjem bejn għanja oħra, dik mhix għandha spiritu pront. Ma dak diffiċli tilħaq ċertu gradu. Ma ssejru kelli, ġieli għamminni ġifieri. Ma mhux kulħadd kapaċi jasal għal dik. U hija. Voldiri, il-fattijiet kienu isa għandhom xeħta ta' kanzunetta bħal id-dota tal-mara per eżempju, dika isa tiġbaħ kanzunetta però fuq għamla ta' Makjetta. Dika oriġinali tiegħek? Le, dik kienet għanja tal-bambino. Sawa. U jiena għandi l-mara tiegħi tax kemm tħobbhom dawk, speċjalment tal-bambino u anke jiena. U mbagħad darba qalt li kemm nagħmlu l-fija ta' San Nikola. Qalt li tix nagħmlu ġiġanijiet tal-bambino. Insomma kitbithom u kemm ngħidlek tal-limnija, pa dawk għamilnihom fuq il-keyboard u Roni idoq mal-keyboard. U għamminjem u ġew sbieħu ħadu pjaċir il-nies bijom. U kena insomma kif spiċċajna ġie Ser Mifsud ta' Mifsud Brothers għalli ħanamlu show ta' Debbi Xerri il-Marconi. Għalli wirridek tiġi għent u l-mara tamlu li kwarta jew 20 minutes għaniet Maltin. Għetlu, issa najdel, għetlu, jek tiġi, għetlu, jina niġi, għetlu, orrajt, naranġaw. U meta t-tila rrita il-martija ġifiri, għetli, u għant għetli biex ġetli, għetli ma għammurru għemmek. Għetla, miex bitċajt. Insomma, mbatu, din kienet, ma kienet ċajta, u insomma, u inta għamana, xismu huwa? Sen, u taħna lista xirejt, u għamilnu jomlu, tista jgħedlek għonni kem dimla namlu ħadna paċenza, pero għamilnu jomu ġew perfetti. Meta monna l-Marconi jista jgħedlek Roni Ron, għedlu. Ma rridu nix nifqu. Kam ħadu pjaċir. Kam ħadu pjaċir n-nies. Ma kienu xafu li għaw nis li għamlu dal-affarijiet. Għal-widna ħafna. Iġi jintkom it-tnej, dejjem kontu bħal tim, dejjem, Issa minn dak iż-żmien Marko koll kien ġie Enzo Guzman. Sawa. U kien qabbadna wkoll ndoqqu miegħu tal-karozzin. U ħadu pjaċir ħafna bija wkoll min-nies. U aħna ħadna pjaċir nippreżentawha wkoll. Sawa. Tajjeb. Issa,
Naħseb tajjeb ta' min jgħid ukoll illi t-tnejn li jintkom issibu support kbir mill-mara tagħkom mhux hekk. Żgur. Għaliex ma' xulxin. Imma pereżempju mhux il-mara teqret u ma tridek, jiġri anzi tkompli mhux hekk. Żgur aħna minna żmien nintaqgħu ġar garax tiegħi mhux biex indoq bħal practice. Li nintaqgħu kun ta' ħamis, kien jiġi Roni, kien jiġi insomma wieħed jismu Joe u wieħed jismu Ċansu, ħbib tagħna, u kienna nagħmlu hemm u ġieli Mabli, u Rita kienet tagħmilna kafe, kafe ġej ma jaqtax, kafe u xi erba' pestizzi u xi biċċa kejk. Insomma mbagħad kien tinżel sa Malta jien u għettela missa nkun għettela missa ħud il-paċenzja għettela forsi dinta għawan ċaħat ieħor. Mbagħad insomma meta ġejt minn Malta ma nandaqgħu għan ħabib tagħna Ċansu. U Rita qalt li missatkom tajjeb qalt li x'kien nħu peċin noqgħod nisma' kemm iddoqqu. Dal-attanta. Qed issa ma ndaqgħu għan Ċansu. U għamilna żmien ndaqgħu għan Ġewgalja. U kienna mmorru għan Ġewgalja minn għan Ġewgalja ħadna naqra idea sukel ma Ġewgalja jiena u Roni u hemm xi ħaġa oħra li kompliċi din ma ta' kola għax l-istorja minn hemm bdiet meta insomma bdejna ndoqqu jiena u Roni. Jiena kelli t-tifel kbir u kien dejjem miegħi u bida jara ndoqqu kuljum u kien ndoqqu jiena kemm nkun id-dar meta bdejt nitgħallem indoq biex ma ninsiex kemm nagħmel il-practice kuljum anke waħdi. U dukka dejjem tisma' dik id-dar. U darba kien ġejt mix-xogħol, kont afternoon niftakar, u x'kien dħalt fl-għaxija. Sebt karta u fej kazett u għalli bl-Ingliż it-tifel għalli ela press play għalli and you hear me playing. U jiena d-dixini jisimma u għamilt il-kazett play u nisma l-ewwel prima it-tifel minn għazbess ma qablu ħadd. U jien xħan smajta bqajta dak niftakar dik hija għanja komuni tal-Bilgrottoron li daġaw tal-udin ħafna. Xi 13 sena kellu? Kellu 12-13 years. Il-kitarra kienet ikbar minnu. U insomma xħan smajtu. Nadik id-dat għastar norqot għaddu kif għattak, għabatek. Insomma, mbatt meta insomma l-iskola naturalment fil-ħodu u ġie, għattu kif għat li ma taf tamel l-arkitar, t-kordu għalli t-kat skur, għalli jgħalmuna nara l-iskola. Insomma, mbagħad bida jitpikja tajjeb. Bida jiddoq tajjeb ħafna u bdena morru għan Ġewgalja. Kien juħu ħafna peċir bina Ġewgalja u kien jiskanta bit-tifel ta' 13 sena u għela taw. Kien jiddoq ġifiri ħafna tajjeb, petalliju. Imbagħad beda jiġi tifel ieħor għax wieħed aħar il-ieħor. Mit-tifel tiegħi beda jiġi tifel ieħor li l-lum kibru t-tnejn li u Raymond Attar. U minn hemm bdew dawk it-tnejn, jisem bdew bil-bleja ta' xulxin, bleja mhux ġifieri irabbanna ma' xulxin. U bdew idoqqu ġifieri u baqgħu idoqqu l-lum it-tifel tiegħi ma tantx għodu jdoq imma insomma tiżżewweġ użi ma tantx kont tista' tagħmel kif jgħidu in-namra. Anke fil-pubbliku t-tifel hu ħafna fil-pubbliku. Iskox imbagħad beda jdoqqu Mabli. U mara ntgħallem minn Mabli u għandi ħafna kasetti jista' jgħidlek u kell. Għasin tarfu. Ma tarafhomx min qed idoq. Se għax id-daq tal-prejjem meta tisma' każett tal-prejjem tal-għana min ikun dilettanti ġifieri jew ikun id-doq. Ikun jaf min qed idoq, avvalament tixtara l-bniedem tara d-daq tiegħu tarfu. Ta' dan daq ta' Ġewgalja jew dan ta' Roni Borġ. Għax kulħadd għandu l-istil tiegħu. Però ċali tiegħi tant kellu l-istil ta' Mabli. Għax hu miegħu mbagħad beda kien nkunu fid-dubju hux Mabli jew ċali. Mabli jisker meta jdoq, u mi jibqa'. Ġifieri mbagħad dawk it-tfal fil-pubbliku kell żgur dak daqqgħu
daqqaw ħafna għallana. Li għana interessanti mill-punt tal-istorja tal-emigranti li volli missirek għadda lilek, inti fost tħutek, inti għaddejt l-tifel u ġo Gallia il-tifel tiegħu Jeffrey, ma nitbaljax, għanzi baqa sejjer sakemm għandu koranza ma l-Università ma jiġifieri volli għanna il-Raymond Attart u xek. U dan kollha imwilda l-Awstralja dawn jiġifieri li qegħdin u naturalment huma ituwa xejra oħra il għaliex la twildu għaw jibnu fuqha imma joħolqu naħseb xi ħaġa ġdida u xek. U anke n-nies kienu jżidu fl-attendenza tagħhom li kienu jiġu jaraw dan naqra ta' tifel hemm il-gitarri kbar minnu bħalma qal ġew kif jaf dawn il-prejjem minn fejn semagħhom. Dak ma kienx jisma' Rediffusion bħalma konna nisimgħu aħna. Dik hemm taqbilhom. Però hemm l-influenza tal-familja. Tal-familja, tal-familja xorob. L-iskola forsi għajnitu ftit. L-iskola kien ma mhux tarana. Imma l-iktar għamiltu lu koraġġ. Għamiltu lu koraġġ jiġifieri. Issa ġew jiena naf li kemm il-darba qdejtni meta kelli xi reunions meta laqajna jew jiġi xi ħadd minn Malta jew għamilna 50 anniversarju u xek ta' Blacktown. Ma nafx li kienet l-ewwel waħda imma naħseb fin-96 meta għamilna 50 anniversarju meta ġie l-ewwel vapur wara l-gwerra, kont fiha inti, La Vallette. Konna kemm il-waħda barra bħalissa ma nistax niftakar l-waħda. Naf li meta kien hawnhekk ta' New Caledonia għamilt intu l-Kizzu. Kien hawnhekk kellu 100 sena, kellu niżgur kien tani. Kellna l-100 sena. Australia. U anke f'xi okkażjonijiet oħra. Roni l-istess naf li kważi dejjem qabbat lilkom għax dejjem dejtuni. All right. I didn't have to, like, jek taqblu xmija, jena għal-kem Lando u laqqas nandi, pero dejjem i-provajt illi naddi kwarta ta' għana u dejjem ħadd l-idea anka jiġi xi ħadd minn Malta, xi ministru, dejjem ħadu l-impressjoni u skantaw il-talent li għadhom dan. X'inhija kontu tisimgħu pereżempju wara li jiġi xi ħadd minn Malta, x'kummenti kienu? Din hija biċċa xogħol kull meta jiġi xi ħadd minn Malta nitħattu sawa l-gvern, sawa jiġi tal-oppożizzjoni, sawa jiġi l-president. Jew il-Ministru l-Isqof Tardex, La Vallette kienu jorganizzaw dak iż-żmien kienu jkun hemm lana, anke ġifieri bħalissa, però tant kienu jistaġbu kull ma jiġi minn Malta għax kien jgħidlek qisni qed Malta. Għax kienu ma kinux jemmnu li aħna hawnhekk ġal Awstralja nintaqgħu u ndoqqu d-daq Malti u nintaqgħu nieħdu pjaċir ma' xulxin. Ma kienu xamlu wisam qabel ma jaraw għax din hija xi ħaġa li hija ġart Ingliża, mhux ġar pajjiżna, però hija xi ħaġa li kien toqgħod taħseb isa ka xi ħaġa li hija ma temminix qabel ma tara, però kif nisbagħhom jgħidu jien, isa medin għart walidu. Bad biċċet minnhom Malta stess qatt ma marru lana. U hawnhekk ġew u jagħmlu hekk sija sa'aten tlieta u jgħidulek kemm ħadu pjaċir blana. Aħna stess jiġifieri nibqgħu mistaġbin kif Malta hemm daqshekk għana u jiġu hawnhekk u iktar toġobhom biex ngħidlek li jisimgħu hawnhekk milli għandhom Malta stess. Jiena niftakar ċara għaliex l-Isqof Tardex meta spiċċa qalli ara taħkim li xkopja. Kont marra minn kopji. Jiġifieri baqa' skantat u s-suġġett kien attakkat. U ħadu pjaċir in-nies u l-kamra kienet imballata. Jiġifieri. Inti kif tħossok bħala kitarrista rajt tħossok nervuż jew meta jiġi xi ħadd minn Malta? Tħossok daqsxejn eċitat għax
sa dejjem li ħatamel xi żball, la volja tagħmel il-prattika, imma dejjem korda boħra tista' tolqota ħażin jew dan u aħna forsi ninkwieta jiena żejjed ma nafx. Imma meta jgħidulek kemm ħadd pjaċir x'inti spiċċa, hemmhekk imbagħad tiġi even, tirranġa kollox, l-inkwiet li tkun ħadd ikun worth it. Issa jiena ninnota forsi dina tagħna l-immigranti ma nafx kemm fuq Malta ma tax nista' ngħid wis, imma osservajt li l-għannejja hawnhekk il-kliem ta' li jużaw huma differenti minn ta' Malta. Meta jiġi xi ħadd pereżempju minn Malta donnu juża kliem differenti minn ta' dik osservajtu għandkom. Meta jiġi xi ħadd minn Malta, il-biċċa kbira Mark, is-suġġett li ħajabdu dejjem indaħlu lil Malta. Żgur, għax hemm xi ħadd li jgħodu ġej fresk minn Malta. Allora s-suġġett li ħandaħlu u fuq Malta żgur. Xi kliem hemm xi kliem anzi hawnhekk naħseb bil-kontra. Hawnhekk aħna la tkun ilek naqraw ċertu kliem tibda mhux tinsih, għax ma rridx ngħid tinsih, però ma tużax ħafna. Ma tibqax tużaħ, però mbagħad waqt li intu tagħni jibda jiġi il-kliem. Għax imbagħad jaġġib l-oħra, però meta tkun ilek hawn ċertu kliem jibda jitlaqlek hu. U naħseb id-differenzi ma meta jiġi xi ħadd minn Malta, l-għana dejjem sar indaħlu lil Malta fis-suġġett u jiena ġifieri avolja nikkumpanja, però meta tisma' wieħed idoq prejem bħalma jdoq Roni u l-bib tagħna l-oħrajn, dawk għandek tgħid li jdoq mingħajr karti. Ġifieri għax xogħol qellek forsi jistgħu jieħdu żball. Li tuħu żball ma fija xejn, kulħadd jista' jieħu żball, dawk li jdoqhom minn moħħhom. Hawn min ikun jagħmlu jieħu żball, imma żball tibqa' sajru jitranġa. Ġifieri. U jiena naħseb ukoll li hawnhekk l-Awstralja meta jgħannu ma nafx taqblu x'miha, id-dialett jintuża ħafna iktar, ma tantx jagħtu każ. Naħseb Malta jintuża anqas id-dialett u x'hekk. Si Malta, jiena nisma' ħafna fuq Malta. Malta l-għonnet Malta jgħannu iktar spess minn hawn. Rajt Malta jgħannu l 3 darbit fil-ġimgħa. U fuq Bekbuxu jaqbdu l suġġett. Rajt fuq affarijiet ta' xejn jaqbdu l suġġett. Hawnhekk peress li ma nagħmlux għana ta' kull jum ta' spess. Isek ma tistax tikkomperi l-għana tal-Awstralja ma ta' Malta. Dik li nixtieq nisma' d-differenza. Id-differenza hi li Malta l-għonet Malta dik tal-għana u meta qed issemmi l-għana ġa Malta volja ġifieri smajt nies jgħidu l-għana naqes. Malta mhux veru l-għana naqes. Malta llum hemm tfal jgħannu tuħu pjaċir tismagħhom. U hawnhekk li hawn erb'għannejja illum qegħdin jikbru wkoll u mhumiex imkissrin ta' kull ġimgħa bħal dak ta' Malta. Ma tistax tikkomperi l-għana ta' huma ta' Malta. U naħseb ukoll illi nieħdu Sydney, pereżempju, kif qed tgħid inti Malta hemm għannejja minn kull kien, imma Sydney iktar għandna minn Għawdex, minn Manikata u forsi miż-Żejtun m'għandniex. Allora u s-Siġġiewi forsi. Allora jiġi illi ħafna minnhom huma trabbew fir-raba jew fir-raħal, allora naħseb tieħu xejra daqsxejn differenti. Żgur. Hemm ħafna min jagħmlu lek għara jgħidu kun għana tal-iskola. All right? Issa hemm min jagħmilek ġifieri l-għannejja. Ma tantx smajta jien Sydney u għandna ta' skola, ma tantx. Għax tal-iskola mill-għannejja li għandna ġa Sydney ma ħadd tal-iskola. Killa għannejja li jagħmlu mhix jiġifieri għax mhumiex tal-iskola ma jagħmlux ta'. Però għana tal-iskola ikun qed bil-polejt u qed tittendi ma toqgħodx b'sabajna fuqu. Imma da jkun jagħmel jiġifieri bħal għandna li għawaw jiswana bil-miftuħ. Imma għana meta jtijolok tal-iskola
ikun bħal spiċċi jimbxek u waqqas tinduna. Ma tindunax. Ma tindunax. Għalla dik hija xi ħaġa tagħna tal-Awstralja taħseb inti? Le, għana tal-iskola, nitħabtu għana tal-iskola, Malta hemm ħafna Malta. għandna U Sydney. pravi li fis-sens li ġifieri għax għandu bis-sens ħafna rajt. Però Sydney jiena ma narax li għandna dik tal-iskola, però għandna tajbin u pjaċir tismagħhom u jagħtu pjaċir lil imbagħad għaw oħra, għaw semmija, ġifieri semmija għall-udjenza li jkun hemm jisimgħu. Jieħdu pjaċir jisimgħu lek għannej li ma jgħannix tal-iskola, tal-iskola ma jifmoħxu maqqas, ġifieri jkun jgħanni. U ma jkunux jofu x'inhu s-suġġett u xirrid jgħid dik il-kelma. Però meta tanni għana li għana bil-miftuħ li ħajjefmu kulħadd. U sibni jieħu pjaċir iktar bih. Jiena osservajt li anka s-suġġett aktar xikun fuq il-raba, fuq il-market, fuq il-żwiemel, jiġifieri fejtu ma dawk naħseb jien bħal George ta' Bormla li trabbew fl-bliet u biċċa kbira aktarx Fl-irħula. fl-irħula jew minn Għawdex, jiena allura jafu għandu fuq il-baħar, jafu għandu fuq il-raba. Kulħadd dan meta tabbattanni jekk inti jien jekk inkun jien ħananni ma' wieħed li jkun xogħol fil-computers u jaqbad li suġġett tal-computers, jiena qed nifni xejn il-computer. Allora rrid nipprova ndurlu min-naħa l-oħra mhux ħanureh li ma nafx. Imma tibqa' ddur min-naħa l-oħra sakemm toħroġ. Imma darba ngħid waħda tajba meta kont qed tagħmel paragun fuq fatt xogħol li huwa żiemel li sieħbek ma kienx qed Ma kienx induna. ma kienx induna. Għax dik tfisser ħafna affarijiet. Xi kultant xi kelma tista' toħodha bil-ħażin, però tista' tfisser xi ħaġa oħra. Imma mbagħad meta tkun tagħni tittoqgħod Ma trid tkun tifhem fil-bejjem u fil-raba. Żgur. Kellha ma taqbadx. Issa, inti għandek ħafna mal-Awċin, per eżempju, istib li għandhom xi kliem li ma jeżistix is-siġġieri jew hekk? L-Awċin jużaw xi ċertu kliem u mbagħad għandek oħra. U ma dok li jkun jipprova jgħidlek xi ħaġa li inti ma tifhmux. Però ġifieri jekk ma x'ħa tifhmu ma tixtureh li ma tifhmux. Imbagħad tipprova teħxi waħda inti li ma jifhemx lilek. Biex tiġi patta miegħu. Inti taqbel miegħi li l-Awċin donhom iħossu li huma differenti minna jekk li huma Awċin iktar qiegħda fihom? Għax dik meta jkun jgħannu sawa l-Awċin u sawa l-Maltin, dik tidħol naqra l-impika bejn għanni u ieħor. Issa l-Awċin forsi jidrilhom għax li huma forsi l-aħjar u aħna Maltin nidrilhom aħna l-aħjar ukoll. Però jien ġifieri għannejja memżon noqgħod ngħid minn huma l-għannejja, jafu minn huma l-għannejja tajbin, meta ngħid it-tajbin mhux jiġifieri għax l-oħra ħżiena għax hemm għandek livell toli u għandek livell għadu fuq iżu għannejja għadu jibda, però mbagħad meta l-għannejja jkun ilu jgħanni biż-żmien ħajrabbi l-esperjenza. Però dik tal-Awċin inħissa li veru bħal inti peress li għaw l-Awstralja Sydney għaw tlikka Awċin u dak missa jmiru xurxin ħafna. Allura l-Awċin jmiru l-inna, l-Maltin. Għadġi li tlajna nannu, najdu intqajna l-lejla biex nabdu d-sijaħin, jina l-innu kuħed Malti u int nanna ma tlita Awċin. Ġifiri, għandek tlita Awċin miegħek li jinti tkun Malti magħhom. Issa, nerġa' niġi għad-dialett li jintuża ħafna hawnhekk. Jiena naħseb illi dak huwa ta' vantaġġ. Pereżempju, jekk inti qiegħed tgħid dik qed nara għandek dik qed nara għandek 4 sillabi, jekk inti trid iġġibha 5 tgħid dik qed
etna ruwa. Dika taħseb osservajt li ġili jużaw favor taħħom dik. Biex jidaħħal biex jipoġġi l-kelma, tifhem, biex poġġi l-kelma posta u tispiċċaw mal-kiterra, ġiet intuża. Bes Malta naħseb jew jixtħu, jew inqatat ftit, mentri hawnhekk baqgħet ħajja u xek. Għax aħna ġibni għana minn Malta, sej? Aħna ġibni għana minn Malta. U l-lum ġifiri, mdommen ilu għaw l-Australia, ġib dak ċertu għaffet minn Malta miegħu u baqgħu ġew moħħna. Malta l-lum l-affet imbidel ukoll. Is-sinti meta tkun qed tgħanni sewwa, tkun volli taħseb malajr. Taħseb malajr. Inti femni ftit mingħajr ma trid eħfef li titkellem kif kont titkellem is-Siġiwi milli titkellem Malti tal-ibliet, jiġifieri, kif joħroġ lek il-kliem? Jiena meta nagħmli l-Anja, anzi għalula ħafna anke ħut għaluli, jien meta nagħmli l-Anja ma nitkellemx ta' Siġġuwija, ma nagħmlix la Siġġuwija jew taraħlija. Nagħmli bħal spiċi naqbel polit. Sewa. Jew għax drajtek, għax biex tagħmli taraħli kelma raħlija mhux easy, naħseb li iktar jibsa biex tpoġġija. Imma r-ritmu li qbad jiena ħatta kelma la polit iktar. Issa jiena qed ma provajt, però jiena nsiba li naqra jibsa biex iddaħħal kelma. Tkun qed tgħanni ma' wieħed bis-Siġġiewi, tgħanni bis-Siġġiewi. Jiena l-għana li għanċi fil-Siġġiewi smajt għanna għannu. Isu l-għana xorta ma jishtoħx la Siġġiwija kif nifhimha jien. Għax jien darba smajt il-wieħed jgħanni. Raħlija l-kelma baqa' jgħidha, il-missier boxer. Il-missier Joe Vella, dak ġieli għandna xi xanijiet. U dok baqa' jgħannija. Il-kelma l-antika. L-antika. Imma biex iddaħħal kelma l-antika, it-trejta iktar tul biex iddaħħal kelma l-antika. Meta tagħmel l-kelma bil-polit, iktar easy biex tpoġġija. Imma jiena osservajt illi min jitkellem bid-dialett, mhux bħala xi ma jitkellem bid-dialett, għandu vantaġġ fis-sens illi pereżempju darba smajt il-wieħed irid iqabbel fejn ma' Pendle Hill u qal kif nisma' l-għana il-Senin Hill biex ġeba taqbel ma' Pendle Hill. Sawa, jiġifieri taqal ħoll u ġaba ukoll. Ma da jvoldi u dak imbagħad ida wara kif jiġi ħaġlek ma jkellemx ħafna ħin. M'għandux ħin. M'għandekx ħin. Għalhekk saqsejtek b'mod naturali. Jien naħseb inti ddixxiplinajt ruħek li tgħanni bil-Malti tal-ibliet voldi. Jiena kienet disċiplina li bdeqilinu, meta forsi ħadd ieħor baqa' dak kif tidra mar. Kif tidra. Kif tidra. Għax jekk tidrek hekk ħatibqa'. Issa, ħasasik ftit mistoqsijiet fuq ċertu mhux regoli tal-għana, ma ċertu affarijiet. X'inhi fema tiegħek min waqt l-għana sej jgħajjar jew joffendi b'xi mankament? Għadd pereżempju sej l-għannejja ta' Sindi, komuni jew mhijiex komuni jew kif taħseb li? Jiena dik l-għana ġifieri dejjem ngħid u nibqa' ngħid l-għana min l-għana dof kollox hemm limit x'tagħmel. Sewa. Anke tkun titkellem u suppost tgħid kliem ħażin. Allura meta nkun ħangħannu, naqbdu nagħmlu u meta jkun hemm xi argument qabel ma nibdew l-għana, dik ħatobsor li ġej xi ħajsir xi diskors li mhux xieraq. Però jiena ħissa ġifieri li min jgħid xi diskors li mhux xieraq waqt l-għana nkunu ikun qed jiżbalja, ikun qed jagħmel ħażin għall-għana għax ħanbaxxu l-għana u jkun qed jiċċekken hu stess quddiem in-nies. Jien dik hija ħaġa li m'għandix tkun qatt m'għandha tkun. Jekk għandek
x'argument ma sieħbek, jew tipprova tarranġa l-argument, jew inkella tanseqx l-għana. Inti Roni, għad kont qed iddoq u forsi raqsib li kienu ħajżgaraw bil-kbir jew ħassejtek. Jena Naf li mhux ta' spiss imma ġifieri, darba jew darbtejn li ġrat li ġas nieqaf indoq Sawa. u jikkalma kollox balaj. Tajjeb. Mbagħad jekk iridu jerġgħu jkomplu, nerġgħu nibdew mill-bidu. Inti feċi fidejk qiegħda li Jekk inkun indoq il-premium fidejja tkun l-affari, għax jekk narhom ħerġin mill-linja nammes lil sħabi l-kumpanjaturi u ngħidlhom sawwa salna. U nifqu u xi nissettiljaw inkomplu is-serata. Issa, ħaġa li osservajt l-għannejja tal-Awstralja ġeneralment rari biex tidħol il-politika. Malta forsi differenti, għamil tablu ġifiri li fl-esperjenza tagħkom il-politika bħala politika, rari tidħol fl-għana u xek. Il-politika, l-għonet Malta id-dinġa l-politika is-sena kella. Għanna id-dinġa l-politika, bħala għanna politika differenti. U bil-politika ma tistax jitfarraħ il-kulħadd. Għax min iħebb il-blum u min iħebb l-aħmar. Allora dik hija xi ħaġa oħra li jiena naruha mhux għana, dik mhux għana. L-għana suppost ħatmur biex toħu pjaċir inti u tagħti pjaċir in-nies. Voldi l-għannejja tal-Awstralja Ma jgħatanx jgħata kosa l-politika. Ma jgħatax kosa, no. Dik ħaġa li tagħmilna differenti mill-oħra. Dik differenti. Ħafna minnhom laqqas jagħtu kas il-politika tal-Awstralja u mhux ħajtu kas il-politika ta' Ħafna Malta. suġġett jew mill-esperjenza tagħhom Malta pereżempju affarijiet hekk jiġifieri. Issa, Roni, naf li waħda mill-iktar affarijiet li ddejjaq lill-kitaristi huwa li wara li ssir il-kadanza ma jibqgħux jistennew. Għadna xaġa Dik daqsxejn ta' marda. Għax il-gitarristi ikunu dew u għamlu tmiru ma' sija sħiħa ma jċaqalqux minn hemm. U mbagħad ikellhom daqs minuta biex jagħlqu s-sija. U jew l-udjenza tibda tqum u titlaq sar il-ħin jew u dik il-minuta qatt ma jtuwinna tista' tgħid. Irridu ngħidu magħhom biex nżommuna daqsxejn ta' kwiet fl-aħħar minuta. U kultant jiġi mill-għannejja wkoll. Għax joqogħdu jieħdu bidejn xulxin. Noqqas ta' disċiplina ta' Noqqas ta' disċiplina. Kultant ngħidulhom minn qabel iktar għandna ċans li joqogħdu kwiet is-sija kollha. Ma bil-mod inġibuhom. Issa, inti bħala kitarista tagħmel differenza jekk ikunu qed jużaw il-mikrofon jew le, pereżempju, naf li almenu meta kienu jgħandna lavallett ma jemmix bil-mikrofon, u hemmin. Il-mikrofon u l-amplifier jekk ikun hemm ħafna nies huma neċessarji. Għax min ikun qiegħed bil-qiegħda fuq wara tal-ħoll ma jkunx jista' jisma' sewwa daqs l-erba' li jkun hemm quddiem. Allura jiena naqbel li jkun hemm mikrofon jekk kienu neċessarju jkun hemm mikrofon. Ibqija l-gitarri għandhom dik il-lewwa naturali tagħhom ma jirbħilhom xejn. M'hemmx mikrofons li jagħmluhom ħelwin daqs kemm meta tużhom naturali. Jiena naħseb illi drajtuhom l-għannejja kulħadd għandu differenti u xekk. Min jidħol qabel min joħroġ wara. Żgur, dak min jibdielek qabel. Issa meta jiġi xi ħadd minn Malta, kif tħossok inti? Voldi ma tkunx tafda xi sarra fuq. L-ewwel ħaġa aħna nkunu smajna xi 1000 kassett tagħhom għal ġewwa. U forsi mhux hemm daqsxejn inqas. U wara l-ewwel għanja tissettilja l-affari. L-ewwel għanja forsi jkun hemm daqsxejn tkun daqsxejn barra ngħidula. Imma wara l-ewwel għanja mbagħad nissettiljaw. Isna jenna ndoqqu 20 sena magħhom. Issa inti voldi
naf li ġew ħareġ it-tifel u hemm oħrajn, inti taf xi hekk u li il-Maltin. Il-tifel tiegħi wkoll kien qabad iduq u xtajtlu gitarra tal-elettriku ukoll. Sawa. U kultant jaqbad, ma mhux fil-pubbliku mu. Fil-pubbliku fil-festa ta' San Bert kien joħroġ id-demmana. Fil-festa tar-raħal. Hawnhekk li nagħmlu Sidni. Imma kien qabad xi tnejn tal-għana wkoll, iktar iħobb il-kanzunetti dak ukoll. Issa, kif forsi nagħlqu jsella li xadna ħafna, kif taraw il-futur tal-għana, like huwa diffiċli f'ċertu sensu xek biex iżżomm l-għana ħaj, għaliex ullit il-Maltin jekk ma kollhomx ma konux sodi fil-Malti, ikun diffiċli u xek. Dik l-iktar problema li jaw li il-maġġoranza ta' tfal li tiegħi kollha jitkellmu bl-Ingliż u ftit anzi issa l-iskola tal-Malti forsi joħroġ wieħed jew tnejn minnha min jaf. Kenna ftita bħal bukkett dak wieħed mir-reċenti u xek. Hemm xi oħrajn li tiftakru li trawmu dal-aħħar? Ma jidhirlix naħseb li dan li trawmu l-aħħar biex minnhom qasodhom tant jasqu għall-għana. Għaliex bħalma għadna naqra qabel. Għandna problema oħra Marka hawnhekk issa l-immigrazzjoni wafqet. M'għadhomx jiġu Maltin jitkellmu bil-Malti u wara forsi xahar jew tnejn toħodhom l-għana forsi jitħajru. Illum ġifieri ilhom fuq 20 sena ma jiġu Maltin ġodda biex ngħidulhom hekk. U għanna minna għaw sejmu l-għu Malta. L-għana jnaqqas, pero id-daq ma jispiċċax. Id-daq tal-għana. Għalix, bħalma tafu għaw it-tfal, u għed l-Australia, u daq li u tajjeb ħafna l-għana. U meta nkunu iġi xaħat minn Malta anka monek, nkunu għan ekkordaw. Jina uroni u sħabna, u jgħadunna tollu jom liġ ta' għax dik hemm naqra ta' ħsieb meta tkun tikkorda. Allura aħna meta nikkordaw peress li l-għana għax l-għana hu tittolli l-voice tiegħek ma tollix il-vuċi issek m'hemmx tagħni jekk toqgħod tisma' l-għana mhux ma meta tkanti ma tistax tuża l-voice tal-kant u tqebblu ma tal-għana. L-għana għoli u l-voice tal-kant u differenti. Allora ma tankun nikkordaw, dejjem il-kuteri nolluhom tasta l-fuq. Għana ma tandoqqina għana dejjem tasta nagħmluhom. Li jisu kulħadd jitla dak il-level mal-kiterra. Fl-istessin biex l-għanna ma jbatux. Ma jbatux bil-vuċi. Hemm ċerti skali li ma jkunux jistgħu jitilgħuhom, mbagħad ma trix twaqqa l-għanna jaċċajt. Issa, l-għana ġeneralment għalmenu għaw Sidni neħħi għannejja mara kważi kollha ġiru xek. Għalmin, mux ftit, kważi taf jina ħlif. Ġorġina, kienu tnej? Kienu għora ġilis mata tanni, il-mata ta' għet ħabib tana l-bahri għedu, il-mata kienet tanni ħafna. Darba kienet tanni meta ġien namru għaw l-Australia, jena ma kienx rajta ma kienx naf, għamma smajt xi kazett, kienet tanni. Kiena ħafna li sajannu u pero l-lum ġifiri Ġorġina l-iktar li għannet fil-pubbliku Ġorġina. Nisa nsibhom jistħu daqsxejn iktar mill-irġiel. Iktar diffiċli. Iktar diffiċli. Issa kollox ma kollox, jivoldi mill-esperjenza tagħkom u tisimgħu għana ta' Malta fuq il-television, kif taħseb li ħabtu l-għannejja ta' Sidni paragun ma' Malta, di fuq l-istess livell, jew per eżempju aħna differenti għal kollox? Jina sabarna għanna dik tagħna hawnhekk. Sewa. Ta' għanna dik li maħniġ id-dinġa Malta, għannak dejjem jisun għannu
Għax bħal Madness, Malta jintaqgħu ħafna u fuq xan jaqbdulok dak is-suġġett, allura iktar imkissrin mill-għanna ta' Sydney. Għaw minn janni għana ġifieri kapaċi għana tajjeb u għaw minn ħabba ta' mal-għanna ta' Malta wkoll ġifieri. Però meta tkun tintaqa' għanni ikun hemm biex niftehmu ġiex għannejja ta' għut tal-livell għoli, dak edu jfittxu tal-livell tagħhom biex jgħannu dak il-kwalità ta' għana. Meta ħadd għannej tal-livell għoli ma jkollux għannej tal-livell tiegħu ma jistax jgħanni għana ta' kwalità bħal meta nisimgħu xi żgarelli minn ta' Malta. Għaw għannejja tajbin u tu għappetet ismuħħom ukoll. Issa meta kanni ġew ġili mingħajr ma trid joħorġu l xi kliem bl-Ingliż? Bl-Ingliż. Mhux dik soħħad, joħorġu. Xi kultant forsi tista' tisloq xi kelma bl-Ingliż, però ftit ta' naħseb ftit tidħorlok bl-Ingliż. Anzi ġieli provajna nagħmlu xi waħda bl-Ingliż. Ġieli provajja? Ejwa, darba għandna ġa Knisja Penrith. Tiftakarhom kien hemm il-festa ta' ma nafx kienet u ma nagħmlu ġa Knisja. U kienu kollha Awstralja, mhux kollha Awstraljani, imma kien hemm 60% Maltejn, forsi għedna fil-mija Awstraljani. U bdew jifmuna, għavolja ma bdewx jifmuna, u għadna jnilhom xi waħda jifnem bl-Ingliż niftakar, u kienu ħodu pjaċir. Għax l-Awstraljani tismagħhom xejn tagħna l-għanja taruhom ġifieri li din jieħdu pjaċir u taruhom li din jiggustaw dik il-kiterra l-qalba tagħha. Ġifieri jkunu jafu għavolja mhux din jifmuk. Jew ikun hemm xi ħadd Malti u jgħidilhom xedna bil-Malti jittranslate. Li kellek tanni bl-Ingliż, taħseb li tasal? Le, ma naħsebx Malta, għax jiena Malti minn fuq s-sfer. U ta' skola minix. Allura, għax jiena mort skola, ma jiena moħħi dejjem kien fil-raba, ma' missieri. Minix għasandi ideja ġifieri, forsi tagħni xi waħda, imma minix bl-Ingliż. Jiġifieri għalhekk għat-tfal tal-Maltin ħajkun diffiċli. Se jkun diffiċli. Tista' ssir bla bl-Ingliż, imma tkun tof. Saret hekk fil-esperjenza tagħkom? Għad kien hemm minn Malta għamlu għandekun il-Budajja għandna tal-għaw jannu Franza mela għalhekk minn issa jiżball bl-Ingliż. U mara l-Kanada għandna bl-Ingliż. Imma forsi kien ħasibha minn qabel. Forsi kitbuha, jista' jkolli kienet miktuba. Miktuba minn qabel. Ok, mela biex nagħlqu, jiena naħseb illi l-għana għandu futur sabiħ speċjalment bl-internet. You know, voldi xinija għat smajtu voldi l-għana fuq l-internet? Roni iktar naħseb. Inti għan. Iva smajna u anka printjata u koll. Sawa. Rajna li printjar il-fatti li joħroġ kull xar. Daka kultant Ġon Kassarje. Anka namlu kopji tagħhom kultant biex kanna bżonnhom il-qoddim. Kanna xi fatt sabiħ ukoll. Jiena ġifieri l-għana hawnhekk ġal-Awstralis aħna nitħattu fuq Sydney Melbourne naturalment hemm għandna iktar milli hawn Sydney. Hemm ħafna tfal idoqqu smajthom idoqqu. Il-ġimgħa l-oħra għandhom il-klabb. Però hawn Sydney ħafna minn idoqq u għannejja u kien. Jiena fil-3 snin ilu kont inżert Malta u kienna ħadna parti fil-festival tal-għana Malta. Iva, għaddi fuq. Jiena u l-Malti għaj. Sawa. Blaħsit ħadna parti għax kienna sejrin Malta u kien hemm Raymond Tattart li ndoq miegħu wkoll, Roni wkoll doq miegħu, Ħabib tagħna. U għalli nsejsa Malta, tlu kombinazzjoni ħan ninżlu aħna wkoll. U nżilna fl-istess xahar. Għalli tixtiequ parti fil-festival ta' Malta. Għalli għatlu kieku nieħdu parti, għalli ma resta nġiblek formla minn fuq l-internet. U ġib il-formli minn fuq l-internet u mlajnijom u batnijom Malta. U meta jena zelt qabel Raymond. Meta nżelt qabel Raymond, kanna muna Berkirkara, nannu provaw, bat kienu jaqaslu minnom.
Insomma, u aħna tal-Awstralja peress li ġani mill-Awstralja aħna dħalna automatically fix-show, fil-competition. U jien kien tagħmel fatt mhux twil ħafna kien kitbu Gate of Patch fuq l-immigranti u feħ kliem sabiħ ħafna. Mhux twil, però feħ kliem li joqtob. U għamilt lilu. U mbagħad kien għandna waħdejna u l-mara għandna u għanja ma nafx għandu kun tal-għanja tal-maħbubin jisimha, meta ntqajna. U irbaħ żewġ trofis daqshekk ġibta mija l-Awstralja. U kellna ħadna pjaċir kienna minna 3 ijiem kienna mmorru l-Alkotti u ħadd pjaċir ħafna hemmhekk. U t-tfal li rajt kien hemm tfal ta' anka ta' 5 snin 6 snin għandna. Inti kont qed tirrappreżenta l-Awstralja. Jien kont qiegħed mal-għannejja ta' Malta. Ta' msifrin. Mal-għannejja msifrin. Kienna jiena u l-mara tiegħi mill-Awstralja u Raymond tat id-do. U ġibħadna pjaċir, dik kienet xi ħaġa li qatt ma bsarta għax veru bqajta impressjonat ħafna xrajt dak it-3 ijiem kemm rajtana u tfal u nisa u kostumi sbieħ ġibu 3 gruppi minn barra minn Malta ukoll bħal spiċi għana ta' sqellija dak kienu niftakar u minn Tripli minn fejn kienu minn eżatti minn fejn però minn ta' sqellija kienu u kien sabiħ ħafna u l-għana bekk ġer qudiem ħafna Malta. Għax hemm dak George Messut Kirkop. Ma George Kirkop. Insomma jiena trofi ġibta l-Awstralja miegħi. Istaż daġi ħadhom. Però ġiġu telqu. Għaliex bħal ma taf Marku, insomma tafu intom jiena nixtieq nerġa' mmur sa Malta u ħammur sa Malta ma nafx kemm ħandu ma meta ħnaġa niġi lura. U sejjer fis-16 tax-xahar d-dieħel ta' Jannar. U hemmhekk forsi ma ndaqx daqqa kitarra, jiena nipprova nfittex il-kitarra l-iktar. Għax il-kitarra ma fijiex Trouble. bħalma fiħlana. Allura, però fej kien hemm mdaħħal il-kitarra, kien hemm mdaħħal issa kienet l-istess ilma. Però il-kitarra aktar nfittexha milli ħan nfittex l-għana. Alright, aħna wasanna kważi biex nagħlqu dina l-intervista fi ħafna dettalji. Mela biex nagħlaq ġew, inti se timmissja issa meta tmur Malta. Jiena hawnhekk l-iktar nimmissja kelli għandek għandu ħafna ħbieb u l-ħbieb Maroni l-ħbieb ma nafx kemm fuq 20 sena u ġrajna flimkien u daqqajna flimkien qatt ma kellna xi ngħidu għax dejjem għandna nies naħwa. Dejjem niġru ndoqqu neħdu pjaċir. U jisuħija. U l-mara tiegħu jisna familja. Nimmissja ħafna ħbieb tiegħi u Lavallet, dik ta' Lavallet, dik nimmissja xina li ma kienx Lavallet. Għaw, naħseb li tlaqt Malta. Għax jiena ħabb dik ta' Maltin. Għaw fejn tmut, pero jiena ħabb fejn kan hemm il-Maltin. Regolari, ħafna regolari. U xi festa Maltija. Para festi misla nimmissja xejn, festi hemm Malta. Kemm trid u l-festi nħobbhom, para nimmissja iktar tiegħu. U t-tfal għandi ħanħallet t-tfal, para t-tfal għandem il-mara u għedim miġborin. U inti għon is-sena ta' mek se tħoss ċertu vojtu, għax il-ħbiberija ta' kont mur. Naw, xorta t-tmur Sejba ta' zigarelli. Mela biex nagħlqu l-intervista tidu tajdu xi ħaġa tal-aħħar u nagħlqu biha. Ibda biex nirringrazzjakom illi aċċettajtu tatuni da it-tarif kollu biex anka forsi min jismaħħa kemm ta' Malta hawnhekk ikollhom idea iktar fil-fond fuq l-għannejja u kemm kienet tfisser għalikom, kemm jekk kien hija kitarra, kemm jekk kien hija għana. U kif tajtu s-sem tagħkom biex żviluppat, kibret u naħseb l-iktar ħaġa sabiħa li għaddejta l-tfal, ġifieri, u meta tmur Malta se tkun ambaxxatur tal-Awstralja
You know, u voldiri, you know, u dawk ir-rabtiet jibqgħu dejjem jiżdiedu xek. You know, yeah. Jiena qabel ma nitlaq ħanagħmlu serata ġewwa Vallett fil-5 tax-xahar id-dieħel anke biex niltaqa' mal-ħbieb u nerġgħu forsi nagħmlu nara pediment tal-għana u għandha ssir b'sarata sabiħa kif inhu xieraq. U hawnhekk jiena ġifieri kull fejn kienu jistidnuna biex imorru meta jistidnu Roni dejjem jistidnu lili xi ħadd dejjem flimkien għall-imnari tiftakar Merlens il-Melita fil-festi għana dejjem morna u tagħna is-sem tagħna. U ta' min isemmu wkoll naħseb biex ħall-istorja anka ħabibna Ċensu Gawċi wkoll xek. Żgur. Li dejjem kontu kważi tkunu tridu tlieta u xek xi kultant, you know, yeah. Kontu dan. U nagħlaq ukoll billi ngħid li Roni ta' il-kontribut tiegħu speċjalment il-festa ta' San Bert ġew għamel San Nikola. Miliet Rona minna ħafna. U fil-miliet, iva. Tal-miliet, ċertu. Tal-miliet, Mhux tiegħi. Tal-miliet, iva. Konna nagħmlu l-paġin tal-miliet fil-Lavalla stess, fil-quddiesa ta' nofs il-lejl. U bid-daq tal-għana, ġifieri. U kulħadd kien jieħu piċir bihom ukoll. U tajtu semmu koll li ma semmejnijiex. Quddiesa, minna quddiesa bil-għana. Iva, La Vallett. Quddiesa. Paolo Serka. Ftakar? Illum ġiet fidi tajb. U mill-La Vallett ukoll ġabru wkoll anke l-monument kien naftaw sem tagħhom ukoll. U anka fl-anniversarju, l-għana fil-30 anniversarju. Ejba, fit-30 anniversarju tal-La Vallett. Il-bandira. Nasaw bira fil-Civic Center ta' Blacktown. Daka kien kella sem importanti, għax kien kant u għana u kien popolari. Nirringrazzjakom il-ġdid, Roni Borċ u Joe Bonello u nawguralek li tkun kontent Malta wkoll.